Halleluja! Nilqawkom eżiz aħwa Maltin u għawċin għal messaġġ tal-lejla ġewwa River of Love. Huwa messaġġ għal pajjiżna. Għal pajjiżi kollha tad-dinja, l-Ewropa speċjalment ukoll f'dan iż-żmien. Imma messaġġ għal Knisja. Jiġifieri għal poplu tal-Alla, għal dawk li jsejħu insara u Kristjani. Il-mulej jgħinni biex nwassal dal-messaġġ kif jixtiequ u jalla l-mulej jgħinkom biex intom tirċivu dal-messaġġ kif jixtiequ. Nitolbu flimkien, Missi Qaddis, grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Kellimna llum mismewwiet bil-kelma qaddisa tiegħek, mulej. U għatina mulej l-istess taħbita ta' qalb li jint għandek qalb tħabbat għal poplu tad-dinja. Tkellem int minn fommi u tkellem għal poplu tiegħek. Natu glorja u tifħir mulej. Lillum l-Ispiritu Santu ħajfħin għajnejna jradbilna qalbna u jkellimna. Għal glorja tiegħek Messir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Genesi, kapitlu 18. Xi ġimgħatej ilu, saqsejt il-mulej mistoqsija. U l-mulej għetlu mulej. U għettilu minn qalbi talba, għetlu mulej, kif tbiddel nazzjon? Kif tbidlu nazzjon? Kamma minnkom tixtiqu nazzjon ta' Malta jinbidel? Vera? Dawk li intom minnu fuq YouTube u televizjoni, jew Facebook tista' tolli idejk xorta, il-mulej xorta tjera. Jekk inti tollejt idejk jew f'qalbek kollejt idejk, tista' jinbidel nazzjon, jista' jinbidel. Infatti Alla jrid li l-nazzjon jinbidel u n-nazzjonijiet jinbidlu. U ħanejdilkom dil-frażi li qed darba oħra għandikun f'dan il-meetings għal-aħħar. Kemm minnkom temnu jew tarawha diffiċli u ħanajdu ħamalek l-ewwel. Kemm minnkom taħsbu li hija diffiċli biex nazzjon jinbidel? Aw taħseb li huwa diffiċli biex jinbidel nazzjon. L-isfortuna hija ħafna nsara jemnu li diffiċli biex il-nazzjon jinbidel. Naħseb il-maġġoranza tal-insara jemnu li huwa diffiċli biex nazzjon jinbidel. Min qalilkom li diffiċli? Min qallek li ma jistax ikun? Min qallek li ma jistax ikun? Temmen li ma jistax ikun għax inti ħares lejn Alla jew għax tħarist lejn il-problema. Ħafna mill-Kristjani madwar id-dinja ta' kull denominazzjoni emnu il-gideb tad-demonju. F'ħafna areas din waħda minnhom. Fejn jemnu li ma jistax nazzjon jinbidel. Għalkemm b'mod parallel imma naqra stramp, xorta ta' jemnu li tista' tinbidel imma għall-ar. Bħal ma temmen li jista' jinbidel għall-ar, għaliex ma temminx li jista' jinbidel għall-aħjar? Min qallek li ma jistax jinbidel għall-aħjar? Fil-ktib ta' Genesi kapitlu 18, hemm l-istorja popolari. Ħalli naqrawha, tiftakru l-istorja ta' Abram meta deru 3 anġli qabel ma marru jaqirdu il-Sodom u Gomorra. Amen. Naħseb, għawinkom ma tafux dik l-istorja? Ta' Sodom u Gomorra? Għax anka film saw. Għazem bżonn tkun Kristjan li ma tkunx tafa dil-istorja. Ħanibdew minn kapitlu 18 ta' Genesi. U minn vers 16. Daw deru l-Abram fil-kamp tiegħu
Għall-ewwel ħasibhom nies normali, però kienu 3 anġli, jew nkella 2 anġli u wieħed li huwa dak li jgħidulu Kristu fit-Testament tal-Qadim. Ma mhux ħadħlu f'dik it-teoloġija issa, x'mhux daqshekk m'għandux jaqsam ma' dan il-messaġġ. Però dak li beda jitkellem bħal Alla. Antifoni, jiġifieri fejn naraw l-Alla jopera fil-persuna ta' Kristu qabel ma Kristu ġi fil-ġisem. Ftakar li Ġesu huwa etern imma manifesta fil-ġisem fl-istorja. Imma huwa etern. Imma apparti minn hekk. Mela daw l-irġiel qamu minn hemm u dawru wiċċhom lejn Sodoma u Abram mar magħhom biex iqabbadhom it-triq. Isimgħu sewwa għalkemm dal-messaġġ huwa għal kulħadd, però kulħadd jista' jisimgħu, imma dal-messaġġ huwa għan-nies tal-Alla. Jiġifieri għan-nies li għandhom patt ma' Alla. Kull min hu Kristjan u għandu relazzjoni ma' Kristu dal-messaġġ huwa għalik. U l-mulej qal se nibqa' naħbi x'ser nagħmel minn Abram. Jiġifieri ħanaħbi dak li ħanagħmel minn dak li ħanagħmel. Ħanaħbih minn Abram. Għaliex minn Abram? Għaliex Abram kellu patt mal-Alla. U fil-ktib tal-Iskrittura fil-Testament tal-Qadim fil-Profeti Amos tgħidlek li Alla ma jagħmel xejn qabel ma jirrevelah lil qaddejja tiegħu il-profeti. Amen? Mela dak li Alla kien ħajamel fuq Sodoma u Gomorra, l-ewwel urih lil Abram. Ħana jgħidilkom xi ħaġa li forsi ħassibuha xejn ġdida. Taf li Alla jbiddel femtu inti xi kultant. Kontu tafu di? Mhux f'kollox li Alla jrid jagħmel dejjem iseħħ fil-ħin li jrid jagħmlu jew bil-mod li jrid jagħmlu. Li kieku hekk tkun bla sens jitolbok biex titlob u tinterċedi. Ġifri Alla jitlob il-poplu tiegħu biex jitlolbu u jinterċedu għax hu jixtieq li ċertu affarijiet jew ma jseħħu xejn jew nkella jiġu posponuti. Kontu tafu din intom? Ħansaqsikom, għal min m'għandux kunċett u m'għandux revelazzjoni ta' patt, dan huwa kollu Grek għalik. Anke kien Grek. Alla biex jagħmel xi ħaġa fuq id-dinja dejjem jidħol minn poplu tiegħu. Għalhekk għamel patt. Għalhekk aħna jgħidilna biex nitolbu biex dak kollu nitolbu lil missier f'ismu jagħmlu. U jekk ma nitolbux, ma jagħmlux. Fis-Skrittura mhux l-ewwel darba li naraw li Alla kien ħajġib ġudizzju u jew ma jseħħx, jew jiġi posponut. Malti ninsara u għawċin ninsara. Kemm minnkom tixtiequ taraw il-ġudizzju tal-Alla fuq din il-ġenerazzjoni? Ebda minn, holiday. Tixtieq tara l-ġudizzju tal-Alla fuq din il-ġenerazzjoni. Ftakar li inti dil-ġenerazzjoni, eh? Biex aħna nifhmu ċertu affarijiet aħwa. Itlob Ispiritu Santu issa stess, l-Ispiritu Santu illuminali moħħi, ħsibijiet u qalbi. Biex aħna nifhmu ċertu affarijiet, irid ikollok il-qalb tal-Alla. Mingħajr il-qalb tal-Alla m'intix ħadd tifhem il-pjan tal-Alla. Fl-esperjenza tiegħi ta' 50 sena u ta' 27 sena fil-Ministeru, naf ħafna Kristjani li huma salvati imma ma jafux il-qalb tal-Missih. Ħajdilkom x'inhi il-qalb tal-Missih.
عشان المسير هيك حابط للدنيا لتعال ابنه الوحدين جسو مش كل من يمن فيك ما يندلفش إذا يقولوا هذا ديا عشان المسير قلبه ما باتش الجسو في الدنيا بيش يكوندنا للدنيا ما بيش بيرمستا ابنه الدنيا السالفة ليك يا العلت المسيح ما فين مش ابنه يقول له يا جيش محلف ما فين لبن يا جيش بابا يلا الاسبريتو الله يفضلنا قلبنا ونفهموا القلب المسيح في زمنية اللي يتنايشوا ضربة من سلسلة تعليم فوق البروفيتي والكنيسة بروفيتيكا كلها قاعدين فوق اليوتيوب البنيدم اماتور على الكريستيان اثنين على الكريستيان اماتور كارنالي وانيورانت يحسب لمتى ام بروفيسية ودين البروفيتا يكون بروفيتيزا certo affarijiet jekk ma sseħħx mela dak huwa profeta fals. Le, dak jekk inti minnhom dawk int ignorant. Alla jibgħat il-profeti mhux biex jgħid li dak kollu x'tagħmel tagħmel xejn ma ħajnbidel. Alla dejjem jibgħat il-profeti biex jagħti ċans il-poplu jindmu biex dak li hemm lesta lihom ma jseħħx għax jekk ma jindmux ħajseħħ. Allura l-imħabba tal-Alla jinqeda bi profeti, messaġġieri, biex jwissi l-popli. U jekk dak il-poplu jisma' ċertu affarijiet li ġew profetizzati, jew ma jseħħu xejn f'dik il-ġenerazzjoni, jew nkella jiġu posponuti. Kontu tafu li da fil-Bibja qegħdin? Mhux storja waħda, turrum. Kontu tafu għadi? Aħna qegħdin ngħixu fi żmien li hemm ċans, hemm il-possibilità li miljuni ta' nies jiġu meqruda. Kbar miljuni ta' ġifieri mhux żgħar. Tista' tiġi skanzata di. Kien hemm fl-istorja fejn Alla bagħat profeti jwissu u qalu li jekk bad indmux ġejja erda fuq pajjiżkom. Tafu b'xi profeti bħal daw fil-Bibja? Ġona, għax l-iktar wieħed famuż, ma mhux l-inka wieħed hemm bosta. Imma dak wieħed minnhom. Mela jista' jkun iva jkun hemm ġudizzju pendenti fuq pajjiż, fuq pajjiżi, fuq kontinent, fuq dinja. Imma jekk dik il-ġenerazzjoni tara fil-Alla u tisma' qabel dak il-ġudizzju jgħaddi. Sa jiddependi x'ġenerazzjoni wasalna. Jew wasalna f'ġenerazzjoni fejn il-Knisja hija totalment mejta, qalbhom ibsa u rashom ibsa, jew forsi l-mulej isib poplu li jidħlu u jkunu il-bridge. Dak li jidħlu qudiemu u jitolbu ħnina għan-nazzjonijiet. Ma biex tagħmel hekk tittifhem il-qalb tal-missier l-ewwel. Qed taqbdu xi ħaġa? Amen. Ġenesi 18. Mela, Alla qal, jiena ma nagħmel xejn qabel ma nurih il-qaddejja tiegħi. U lil Abram l-istess qallu. Ma ħa nagħmel xejn qabel ma nurik x'ħa nagħmel. Għax Abram għad ikun ġens kbir u qawwi u bih jitbir kull ġnus kollha tal-art. Issa jekk il-Alla jaqret il-ġnus, lim ġnus ħajdbirku. Imma jina inti ma konniex tal-malej. Jiena ħtartu sabiex iwissi, ismawa, jiena ħtartu lill-Abram sabiex iwissi lill-uliedu u lil-daru warajh biex iżommu fi triq tal-mulej u jagħmlu l-ħaq u s-sewwa u bekk il-mulej iġib fuq Abram kull ma wedu. Il-mulej qal hemm għajta qawwija ta' Sodoma u Gomorra u t-toqol kbir ta' dnubhom
Fuq Malta hemm majta kbira. Għal dawk li intom Kristjani u parti minn dal-familja, middu naqra jdejkom għal menu l-videos li nagħmlu xxerjaw. ħafna minnkom laqqas biss tixxerjaw video. Xxerjaw. Taf li intom responsabbli għax il-verità għandkom qiegħda. Xxerjawhom fuq il-Facebook tagħkom. Xxerjawhom fuq il-WhatsApp tagħkom. U l-mulej qal hemm lajta qawwija ta' Sodoma u Gomorra u t-tuqol kbir ta' dnubhom. U issa se ninżel u nara jekk għamlux kollu skont il-lajta tagħhom li waslet għandi, jekk le, nkun naf. Dawk l-irġiel kisru minn hemm u nħewla lejn Sodoma, imma l-mulej baqa' wieqaf quddiem Abram. Wieħed minn dawk it-tlieta kien il-mulej. U Abram resaq lejn il-mulej u staqsih, u int se teqret it-tajjeb mal-ħażin. U jekk hemm 50 bnedmin ġusti f'nofs il-belt, jaqgħu lil dawn se teqridhom u ta' ma taħfirx lil pajjiż minħabba l-50 ġus li hemm f'nofsa. Għaw 50 ġus Malta? Għaw 50 ġus fl-Ewropa? Sabaw ħafna iktar, imma qegħdin jitolbu jew ġast qed jistennew il-ġidizzju ġej. Għax ħaqhom il-midinbin u d-dinja. Do we rejoice in judgment or do we rejoice in mercy? Nifirħu fil-ġudizzju jew nifirħu meta naraw il-ħrina tal-Alla? May God Almighty grip your hearts tonight. Ma jkun qatt li inti tagħmel ħaġa bħal din il-toqol li toqtol il-bnedmin ġusti mal-ħażin. U l-ġust u l-ħażin tmisshom l-istess xorti. Ma jkun qatt dan Abram qed jitkellem il-Alla tal-eżerċiti li jista' kollox. Abram qed ikellmu hekk il-Alla. Ara ma jfettillekx tiġġudika lil Sodoma u Gomorra jekk hemm 50 tajba. Da ma kellux il-patt li għandu jiena u inti da. Il-patt li kellu da medjokru ħafna. Issa qed taqbad karozza tal-Matchbox u tkajjilha u tikkompara ma' testa rossa fuq race and all whatever. Aħna għandna ta' Kristu. Da kellu dom ta' baqra. U kellu di l-autorità u boldness qudiem Alla. Għax kien il-ħabib tal-Alla. Inti il-ħabib tal-Alla? Are you a friend of God? Are you listening? Jew moħħok f'dik u f'moħħok fl-oħra. Il-mulej wieġeb jekk jien insib 50 bniedem ġus f'nofs il-belt, jien naħfira lil-post kollu minħabba fihom. U wieġeb Abram u qal arani jien nissugurajt nitkellem mal-mulej. Alla rrabja meta Abram kellmu hekk. Qallu kif ma jmissekx titkellimni hekk. Qallu hekk. Għax kellmu ta' ħbieb. Mux kulħadd ħabib tal-Alla u laqqas mu kulħadd Alla ħabib tiegħu. Alla huwa ħabib tiegħi. Jien il-ħabib tal-Alla. Taf il-kelma ħabib ġem il-kelma tħobb. Ħafna jemnu f'Alla imma ftit li jħobbu lil Alla. U jekk hemm nieqsa 50 għal 50 ġust, minħabba 45 se teqret il-belt kollha u wieġbu l-mulej ma neqridix jekk insib fiha 45. Mela beda nieżel. Imma Abram kompla jitkellem miegħu u jgħidlu jekk issib 40 u wieġbu ma nagħmilx dan, tirrabjax miegħi, tħallekx jitlalek.
Sidi, ħanerġa' ngħidlek xi ħaġa u ħanerġa' saqsik darba oħra. Jekk insib 30 u wieġbu il-mulej tal-eżerċti. Jekk insib 30, għallu le. Ma naqridix. Ara kif nis-sogra nkellem il-sidi u jekk insib u jekk hemm 20. Għal 20 taqrida. Ma naqridix għal 20 lanqas. U wieġeb. Mulej nitolbok tirrabjax miegħi, all right? Imma ħanejdlek darba oħra, ma nipprova darba oħra. Għallu jekk issib 10. Toqtolha. Għal 10 toqtolha xorta. Għallu l-mulej jaqqas jekk minn daw l-eluf 10 bis-summa tiegħi. Ma naqtolix, ma naqridix. Wow! Sena ftit. Alla tat-testament il-qadim ħafna jaħsbu iktar aħrax mit-tat-testament il-ġdid. Jekk l-Alla tat-testament il-qadim kien daqshekk ħanin, jew iktar. Allura erda fuq id-dinja min irid iġibha d-demonju jew Alla? U mar li l-mulejtem jitkellem Abram, il-mulej talaq. U mar lura lej daru. Abram waqaf hemm. Min jaf forsi kompla jistaqsi. Però nemmen li Alla waqaf hemm, Abram waqaf hemm, għaliex naħseb Abram beda jagħmel kalkolazzjoni. Hemm Lot il-mara tiegħu. It-tfal naħseb aħjar naqfa għax naħseb daqshekk biss hemm tajbi. Imma Alla ma eredix l-art sakemm anke kien hemm 8. Mbagħad meta ħarġu 8 ġie l-ġudizzju. Però x'għamel l-ewwel Alla fuq Sodom u Gomorra? Bagħat profeta iwissihom. ċertu nies fid-dinja għax ma jifhmux u trid tħassarhom għax huma għamja, jaħsbu u l-Kristjani jridu jqogħdu attenti fuq għadi li l-Kristjani dejjem jiġġudika. Il-Kristjan li huwa tal-affarijiet tiegħu mhux jiġġudikak, iwissik b'imħabba. Issa affarijiet tiegħek. Iwissik biex inti, u aħna dak xogħolna aħna nwissu. Nwissu b'imħabba biex inti ma tinqeredx. Biex id-dinja ma tinqeredx. Jisi Alla huwa ġust u l-ġustizzja tiegħu trid isseħħ. Imma fejn hemm id-dem ta' Kristu, il-ġudizzju irid jieħu break u tirenja l-ħnina. Għax għalhekk Kristu miet. Amen? Mhux Alla stess qal li jien nippreferi l-ħnina minn fuq il-ġudizzju u li l-ħnina tirbaħ fuq il-ġudizzju. Dak Alla qal ta' mhux gordu ġemma xejn. Issa mill-lat uman u anka mill-lat Kristjan ignorant, sew jien u sew bosta Kristjani qabel ġili xtaqna li ssir il-ġudizzju. U minn Alla ma semmanix Alla. Għax biex jiġġudika l-ħadd ieħor irid jibda minni l-ewwel. Minnek. Irid jibda minnek l-ewwel. Ħanilkom storja vera. Di storja vera. Darba kien hemm ċertu qed kellim, ma nafx qed smajtu bih, dan huwa profeta u evangelist. Henry Grover. Ġieli smajtu bih Henry Grover? Dan irlum ir-raġel anzjan, Emanuel għawjat, Emanuel għawjat. Għax Emanuel laqqas jaf li Alla użaħ ġodda l-pajjiż. Raġel anzjan ġo River of Love, laqqas jaf li Alla użaħ. Sala tiġi ngħidlek fejn użak mulej.
il-mulej. Henry Grover huwa raġel anzjan, forsi llum il-ġurnata għandu fuq is-70. Idur madwar id-dinja evangelist u profeta. Imma darba Alla taħ viżjoni u ħadu fl-ispirtu ħadu quddiem il-President tal-Korea ta' fuq, Kim Jong-un. Smajtu għad l-istorja? It's powerful. Go and listen to it. U da ma ġa l-mulej ħadu quddiem is-sodda tiegħu. U l-President tal-Korea ta' fuq raħ jitqallef fis-sodda turmentat. Il-mulej qallu dan qed ikollu ħolm ta' turment kontinwu u rridek titlob għalih. Issa min jaf il-President tal-Korea ta' fuq huwa wieħed mill-iktar nies ħżiena ħodor tad-dinja. Mhux ħorox, ħodor. Atroċitajiet huma konnessi ma' ħajtu. U jekk ma jindimx, ħajjuħu dak li ħaqqu. Bħali u bħalek. Min ma jindimx juhu dak li ħaqqu. Salvazzjoni mhux dak li ħaqna, salvazzjoni dak li ma ħaqnix. Imma il-mulej taħt il-viżjoni dar-raġel u għallu ridek titlob għalih. U għallu mulej, għallu inti taf x'għamel dar-raġel nitlob għalih. U beda jitlob għalih. Xi ftit wara, ftit jiem wara, il-mulej fetaħ il-bibien il-dar-raġel dal-evangelist Henry Grover għabiex imur is-South Korea, il-Korea ta' isfel. U anka kif marem kellu appuntament biex imur jintaqa' ma' dan il-President. U għaw sejr barra, ħireġ lest mill-hotel bil-bagalja u mlibbes professjonali biex jintaqa' ma' dan il-President li tant huwa popolari fid-dinja. Mulej għallu fejn sejjer? Għallu biex jintaqa' ma' dan il-President. Għallu min qallek biex tmur? Għallu mhux inti tajtni ħolma fuqu. Għallu ma jna l-ħolma ma tajtekx biex inti tmur. Għallu ma l-għalfej. Għallu ħanibatek mal-pastors u l-mexxejja kollha spiritwali tal-Korea ta' isfel. Għaliex qed jitolbu il-Knisja tal-Korea ta' isfel qed jitolbu biex noqtlu. Is-Salla għandu dritt joqtol jekk irid, x'ħin irid. Għax u għamlek, m'hemm ħadd iktar għandu seta' minnu, u għandu kull dritt li joqtlok. Biex qalbu tinbidel u jsalva, qed jitolbuni biex noqtlu. Għallu din hija l-problema. Jekk jiena nisma' t-talb tagħhom, ikolli neqret lilhom. Qabel ma neqret lilu. Għax Alla għandu prinċipju li ħafna Kristjani, ħafna pastors, ħafna rajja, assessin, jinsew. Li biex inti taddi ġudizzju fuq ħaddieħor, jew titlob il-Alla jiġġudika l-ħaddieħor, il-ġustizzja sseħħ Alla il-ġustizzja jagħmilha fejn il-Vanġelu jiġi reġettat, fejn is-sewa jiġi reġettat, mela issa ċħadd il-ħnina issa ħadd l-ġudizzju. U jiena u Alla jibatlek ħafna ara fejn Manuel għaliex ma tkellimx. Għalik qed ngħidha. Intu l-għana Manuel, apparti Manuel il-kbir, intu l-Manuel iż-żgħir. Sewa? Anyway, ħafna minna ninsew xtejt l-iskrittura. Intom kontu tafu xtejt l-iskrittura. Araw xtejt l-iskrittura. Morru f'Mattew 7. Kemm il-darba qedtilkom jiena, ħajlkom aħwa. Jiena nemmen li waħda mir-raġunijiet li jiena mbierek b'mod speċjali u River of Love huwa nwierek b'mod speċjali
Għax aħna huwa wieħed minn dawk il-ministeri, ftit minn dawk il-ministeri li ma nattakkawx u ma nmissux in-nistalla. Li tindirizza dottrina, okej. Tmiss bniedem Talla li Alla Kristu Ġesu mitalih, Alla ma jgħidlekx li mhuwiex okej. Mattew 7. Vers 2 ħanaqralkom. Bl-istess ġudizzju li tagħmlu intom stess tkunu ġudikati bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Mela Alla qal lil-raġel, qallu jekk jien niġġudikhom kif qed jgħiduli, irrid biex inkun ġust niġġudika lilhom. Kemm hawn minnkom li kieku Alla kellu jiġġudikak illum isibek pur, abjad, bħassilġ mingħajr difett olide. Naf mill-teoloġiku tgħiduli mhux id-dem ta' Kristu jaħsilna. Il-Kristjani mill-lat illegali suppost kollha maħsula bid-dem. Imma għaw ħafna sorta għadhom minn waħli ma' sigaretti, ma' droga, mal-masturbazzjoni, mal-pornografija, mal-klim żejjed, mal-klim ta' gossip, mal-erq, li jitkellmu b'mod dispreċattiv fuq affarijiet qaddisa, li aħna nattakkaw nies Alla, il-dak ngħidulu jmur, dak ħajmur l-infern, dak hekk u dak hekk. Taħseb li inti kieku jkollok iddur dawra madwarek f'din il-ġimgħa biss ta' ħajtek. Għamilt żball x'imkien. Jisib biex Alla jiġġudika lil dak li inti trid jiġġudika, jrid lilek jisiblek pu. Allura press li jħobbok ma jġudikax lil dak li inti tgħidlu biex ma jġudikax lilek. X'inkella jkollu jagħmel dak li ma jixtieqx, jiġġudika lilek. Imma ħanilkom issa xi skopra dar-raġel mela. Mela da mar hemmhekk u għamilna qar riċerka fuq dan ir-raġel dal-Ministru tal-Karriera ta' fuq. U sab li il-bużnannu tiegħu fl-1800s bej l-aħħar ta' żmien tal-1800s sal-bidu tan-1900 fil-aħħar snin ta' kif jiġi 1800 u fil-bidu sal-1900 il-bużnannu tiegħu u l-familja tal-bużnannu kienu kollha Kristjani. Kienu jitolbu għal-revival u jimħabba fihom Alla ġab revival mal-Korea kollha u kien jitlob għallu liedu. U King Jong-un huwa wieħed minnu. Biex u liedu familtu jkunu salvi. Mela jiena nitlob għallu liedi biex salvaw. U int tabtuba li inti titlob li Alla jiġġudika. U Alla jgħidlek jekk mela biex niġġudika lil dak irid niġġudika wkoll lilek. U neqret il-Knisja. Li kieku aħna biex trap għal Alla ma tkun l-ebda big deal li jaqridna, imma Alla verament jħobb id-dinja ħwa. U għadu sanlum jħobb id-dinja. Meta aħna ngħidu jħobb id-dinja ma jfissirx li jħobb id-dnub, imma jħobb il-midneb. Kemm hawn minnkom kontu drogati jolidejkom? Kemm hawn minnkom kontu tollu xidejkom għaldi bil-fors. Tiġru ma' nisa, jew ma' l-irġiel, jew ma' tnejluma. Thank you għax ħadd li Alla jdejja kont onest, però naf li hawn iktar minnkom. Kemm minnkom kontu mazza fil-pornografija? Kemm minnkom kontu mazza fil-gideb u fil-gossip? Kollha kemm minnkom żgur, xħud minnkom professionals.
Kemm minnkom kontu tagħmlu dnubiet li ma tantx jidhru fil-pubbliku ma jidhru ma jisimgħuni. Li ma dnub quddiem Alla aktar serju mill-ieħor. L-ebda wieħed. Int li kont maħmuġ, adulteru, tiġri man nisa ta' rġil miż-żewġin jew irġil ta' nisa miż-żewġin, jew nkella midnejluma, jew anka bestjalità. Hawn nies li l-huma ma' Kristjani jkunu jmorru mal-annimali. Mhux bil-face, triple face, quadruple face, minn kollox face. Salvakom, ullilkom il-mulej. U salvakom, ma volja kontu fil-ħmieġ, xorta ħenna li kol mulej. Iku erdek minħabba dnu tijak. Jisi għanidukom aħwa, jina profeta tal-la f'dan il-pajis. Unat il-glorja li l-alla. Munix bis profeta, evangelist, u Alla għandu dilka apostolika fuq ħajti. Għamel int jek tikkritikani, tiqafx. Don't worry, go for it. Uddim il-mulej, Alla ġili batni nitkellem ma' nies li huma fil-politika. Li kienu Prim Ministru, President, fil-Parlament. Li anka minnhom uħud illum huma magħrufa għalkemm huma korrotti. U l-korruzzjoni li daħlu f'pajjiżna. U l-ħmieġ li daħlu f'pajjiżna. U xandartilhom il-Ġesu. Għax jiena kull nifs u pass li nagħmel inxandar il-Kristu. Hemm minnhom li ma semgħux. Hemm minnhom li daħku bija. I'm glad li ġibtilhom daqsxejn ferħ. Temporanju, ħdej it-terror tal-eternità. Imma hemm minnhom u fl-esperjenza tiegħi huma l-maġġoranza li taf xejduli, jgħiduli il-mulej nħobbu, nixtieq noġbu, imma idejhom marbuta. U għandhom ruxmata nies korrotti ma' mħażna mimlijin ħama li ġej mill-inferma dwarhom. U ma jistawx joperaw kif jixtiequ. Għax huma papazzi, inti għablitejt dak il-Prim Ministru, dak il-President, jew dak Ministru ta' xi ħaġa. Meta ħafna minnhom huma biss pupazzi tal-Istat. U pupazzi ta' nies bil-flus f'idejhom. Għalhekk Alla jgħidilna Knisja itolbu għall-Prim Ministru, itolbu għall-President, itolbu għall-Pastor, itolbu għall-mexxejja biex tmurilkom tajjeb magħkom u jkollkom il-ġitu l-paċi f'pajjiżkom. Għax hawn nies, hawn Malta, hawn nies, inkluż fil-Parlament, li jiena mill-lat politiku ma nissapportjhom xejn zero. Ma mill-lat bħala Kristjan inħobbhom u nixtieqhom li jsiru jafu l-Kristu u jafu dak li jiena u inti nafu. U nemmen li ħafna minnhom jixtiequ, imma hemm wisq barriers x'jaqbżu. Illum intqajt ma' wieħed li kien fil-politika u kien fil-gvern. Ta' persuna ta' statura famuża. Fi żmien meta jiena kont l-Amerika, ġifieri ma kontx mudħlati jew żgur. Għax fi żmien meta kien fil-gvern jiena kont ngħix barra Malta. Allura ma tantx smajt bih. Imma illum għandu qalbu taħraq an-nar bin-nar tal-Alla. U jaf nies fil-Parlament li jsegwu ħabbejtek kuljum. Qabli mhux il-kulur li tippreferi inti, jiena l-preferut kulur tiegħi huwa abjad. L-ewwel PN u laqas il-PL. Jiena nivvota għal prinċipju mhux għal partit. M'għandix lejaltà la lej il-Labor u laqas il-PN, m'għandix lejaltà l-ebda waħda minnhom, qatt ma kellu iktar u bħala Kristjan m'għandix. Imma jekk hemm prinċipji tajba fi Kristu li ma joffendux l-Alla, il-vot tiegħi ma narmiħx intijulu. Imma apparti dan, hemm nies li għandhom bżonn it-talb tiegħek.
nies li huma fit-tmexxija għolja, li huma medda. Medda. Allura jibżaw, jgħidu le għal ċertu prinċipji, ċertu liġijiet jibżaw. Għandhom bżonn il-Knisja Alla, poplu Alla li għandhom qalb tal-missier warahom. Mhux għandhom bżonn il-Knisja u l-Kristjani u l-insara jisħtuhom. Jekk Alla jrid jisħithom, Alla għandu kull dritt jagħmilha. Imma minni u minnek irid li nitolbu għalihom. Vera, mhux ġast talba żgħira qabel l-ikel. Jew qabel ma norqod. Itlob għalbirek il-primis. Qed tifhmuha. Irid ikollok il-qalb tal-missier. Meta dal-pastor, evangelist, profeta għallu mulej dar-raġel taf kemm għamel otriċejtu qatel nies innoċenti. Għallu ibni midal dak, naqs kemm midalik. Itlab għalih. Apparti li n-nannu tiegħu talab għalih. Jitolbu għal-Prim Ministru ta' Malta ħwa. Ħanitkellem bħala Kristjan, mhux bħala laburist, minix laburist u laqas nazzjonalist, naħħuha minn moħħku. Ma ħanitkellem bħala Kristjan. Jiena nemmen il-Prim Ministru ta' Malta jħobb il-Kristu. Imma għandu bżonn it-talb. Nemmen li l-kap tal-partiti kollha. Kollha number one għandhom xi għarfien għax Malta telgħu. Ġesu mhux xi semqat ma semgħu. Ħafna minnhom imorru l-qudies. Ngħidilkom xi ħaġa oħra. Ħafna minnhom jixtiequ jiġu rivrovlav imma minħabba l-biża ta' xi jgħidu n-nies ma jiġux. Ma fisem Kristu Alla ġej żmien ħajkisser dik il-biża. U ħajġib nies politikanti hawnhekk li għandhom iġu ħalalla. Darba kien hemm il-mara tal-ex Prim Ministru. U konna l-belt, rajt il-belt, u mort inkellimhom. U għall il-mara tiegħi tara l-programm tiegħek kull jum. At my goodness gracious. U għalli u naf meta inti semmini. Jisimgħu u jafu li nsemmuha. U fejt jagħmlu ħażin, jiridu jindmu għax l-imħabba twissi. Imma aħna jiena u inti x'għamlu? Irridu nidħlu għalihom quddiem Alla. Ninterċedu għalihom aħwa. Amen, alleluja. Grazzi Ġesu. Alleluja. Fil-ktib ta' Luqa 6:36. Morru. Alla qed ikellmek s'issa jew għadale. Luke 6:36. Luqa. Għal dawk kollha tissegwu dal-messaġġ, jalla jinfdilkom qalbkom. Gordon John Manche mhuwiex nazzjonalist. Gordon John Manche mhuwiex laburist. M'għandix għadma nazzjonalista u laburista f'ġismi. Kull għadma hija ta' Kristu. U demmi baqbaq bil-kulur talla. Ma politikanti nazzjonalisti klabt u politikanti laburisti klabt. Il-kelma retta pura ippritkajta sew lil-nazzjonalist u sew lil-laburist. Għax Alla miet għalihom bħalma miet għalina. Ma nitbiddix, jiena bniedem ta' prinċipju da, minix bniedem tal-politika. Li ninfluenza l-politika iva, dak xi ħaġa oħra ninfluenza iva. U anka jent suppost influenza. Għax inti msejħ biex tkun il-melħ tal-art. Ġesu jgħid jekk il-melħ jitlef it-toma tiegħu u xejdu il-flavor tiegħu.
Tomatiju, għax xibqa tajjeb. Xlif biex issa il-popli jirfsu fuqu. Knisja, jekk inti ma tagħmel xogħolok, il-popli tad-dinja jirfsu fuqek. Amen? Alleluja. Luke 6:36. Thank you, Jesus. Speak to your people today, O God. And pierce the hearts of all those listening. Hennu bħalma waħanin missirkom. F'Mattew 45 sa 46 jgħid kunu ħanin, uru ħnina bħalma Alla jħolu ħnina. Alla jtella x-xemx tiegħu fuq ġusti ma se fuq ħdina.